Mal-wasla tiegħu f'Malta l-Kardinal elett Monsignor Mario Grech intlaqa mill-Prim Ministru Robert Abela, l-Arċisqof Charles J. Scicluna, l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi, l-Isqof Tawdex Anton Toma u n-Nunzju Apostoliku Alessandro Del Rico. F'konferenza tal-aħbarijiet Monsignor Grech għalli ħossu ferħan għax minn dak li seta' jsegwi ra li din in-nomina tiegħu bħala kardinal nislet sentiment pożittiv fil-pajjiż anke f'dawn iċ-ċirkostanzi tal-pandemija. Għalli fil-laqgħa li kellu mal-Papa Franġisku fl-aħħar sigħat għallu li jittama li jiġi jżur lil Maltin u Lawċin wara li tħassret iż-żjara li kellha ssir f'Mejju li għadda. Għallu wkoll li kellu jiġi f'pajjiżna imma minħabba l-kwistju tal-Covid kollox ġie xelved. Poġġejnieh jien ngħid fuq il-burner ta' wara. Jiġifieri għadu ma ntefix in-nar. U nittamaw illi x'in is-sitwazzjoni tkun viabli dak id-diskors jerġa' jinbeda. Staqsejna lil Kardinal elett Mario Grech jekk jaħsibx li f'dan iż-żmien tal-coronavirus il-Knisja f'Malta u dik universali ħadiċ l-okkażjoni li tużaħ bħala żmien ta' awtoriflessjoni. Jien naħseb illi kien hemm min ħad l-okkażjoni tad-deb imma kien hemm min ma profittax u għadu ma jridx japprofitta. Jiena esprimejt ruħi diġà drabi oħra fejn qed ikun dnub, ikun suwiċidju għall-Knisja jekk f'dan iż-żmien tal-Covid ma jirnexxilniex nagħmlu daqsxejn eżami ta' kuxjenza tagħna nfusna u ta' l-operat tagħna tal-mod kif aħna qegħdin nikkomunikaw mad-dinja u kif qed ngħinu lill-bniedem jikkomunika ma' Alla. Fil-laqa mal-Papa, Monsignor Grech tkellem dwar ir-rwol tiegħu bħala Segretarju tas-Sinodu tal-Isqfijiet u għalhekk qal li jrid jaħseb kif se jħejja s-Sinodu tal-Isqfijiet li kien se jsir sena oħra, iżda ġie posposta l-2022 u xejn m'għadu ċert. Mistoqsi bliema mod is-Sinodu tal-Isqfijiet biħsiebu jindirizza realtajiet ġodda, Monsignor Grech qal li s-Sinodu se jaħdem biex il-poplu talla jimxi flimkien. Staqsejna lil Kardinal elett xi knisja jipprepara l-Papa Franġisku bl-għażla ta' dawn it-13 il-Kardinal li se jinħatru fit-28 ta' Novembru li ġej. Jekk wieħed jiflej u jistudja l-ewwel dokument li tagħna l-Papa, ġifieri il-ferħ tal-Vanġelu, hemmhekk hemm il-Magna Carta, hemm il-roadmap ta' kif għandha tkun il-Knisja illum u għada. Dwar il-kummenti tal-Papa Franġisku fuq il-persuni omosessuali, il-Kardinal elett għalli l-Papa ma qal xejn ġdid minħabba li enfasizza li għal Franġisku il-bniedem l-ewwel irid jiltaqa' ma' Ġesu Kristu. Għalli għal-Papa kull persuna għandha dinjità anke jekk ma temminx u għadha ma ltaqatx ma' Kristu. Monsignor Grech qal li meta l-Knisja mxiet biss fuq il-liġijiet morali bniet sulari mingħajr pedamenti.